Wara t-timbru ta' approvazzjoni tal-Kummissjoni Ewropea għal programm ta' ċittadinanza b'investiment, il-Partit Nazzjonalista jinsab f'paniku. Il-kap tal-Oppożizzjoni u l-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil issa tilef kull sens ta' pożizzjoni li kellu dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. In-negattività tiegħu għal dan il-programm wassal biex il-kandidat tal-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Kevin Plumpton jiġi ċensurat u l-Partit Nazzjonalista mhux se jħalli lil dan il-kandidat jipparteċipa f'attivitajiet għall-midja organizzati mill-partit sa Mejju li ġej. Dan wara l-ħamis li għadda, il-kandidat Kevin Plumpton fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook appella l-oppożizzjoni biex taħdem jitfit mal-gvern fil-waqt li qal li dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment huwa fl-interess nazzjonali. Plumpton appella lill-Partit Nazzjonalista biex jirtira l-protest ġudizzjarju fil-konfront tal-gvern. Madankollu jidher l-esponenti u l-kandidati tal-Partit Nazzjonalista ma rridux jassoċjaw ruhom mal-kummenti li għadda Kevin Plumpton. Il-kandidati għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Francis Zammid Dimek u Kevin Kutajjar ma rridux jikkummentaw. Kevin Plumpton appella lill-oppożizzjoni biex taħdem jitfit mal-gvern. L-ex kandidata Ingrid Brownidge għażlet li wkoll ma tikkummentax. M'għandix kummenti x'nagħmel. Għal-mistoqsijiet ta' One News il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech għażlet li tgħid li kienet imħabbta. Ma rajtux il-messaġġ ta' Kevin Plumpton illum kont qed naħdem. Minnaħa tiegħu l-Ewroparlamentari David Casa prova jkiddeb dak li kiteb Kevin Plumpton u talab lil One News biex jiċċekkja l-fatti kollha. Il-kandidat nazzjonalista Kevin Plumpton hekk appella fuq Facebook li għandu jaħdem li l-oppożizzjoni għandha tingħaqad mal-gvern biex jaħdmu l-interess nazzjonali kif ukoll għandhom ineħħu l-protest ġudizzjarju fil-qorti. Però kif tagħmlu dejjem intom tas-super waqbadtu sentenza waħda biss minn paragrafu u nofs li kiteb Kevin Plumpton. Ejja naqrawh kollu l-Kevin Plumpton u mbagħad nirrispondik. Mura kollu. Tażilx sentenza jew tnej mill għal Kevin Plumpton, għażel kollox. Sa dan it-tant One News saqsa lill-esponenti tal-Partit Nazzjonalista dwar il-kummenti li għaddiet il-kandidata nazzjonalista Helga Llul li qalet li dan il-programm huwa ta' benefiċċju għal pajjiżna. L-Ewroparlamentari Roberta Metsola Scott Rickas qalet li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien favur l-investiment ta' dan il-programm. Aħna dejjem konna favur l-investiment. Il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Anne Fenech qalet li dan il-programm huwa ta' benefiċċju għal pajjiż. Ikun ta' benefiċċju tal-pajjiż u żgur. Thank you. Id-dikjarazzjonijiet tal-esponenti jkomplu juru kemm il-Partit Nazzjonalista jinsab f'paniku u għadu ma ħax pożizzjoni ċara dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment li se jiġġenera 1,000 miljun euro fl-ekonomija ta' pajjiżna.